Hekk kif iż-żmien tal-festi u l-btajjel tal-miljiet jinsab fl-aqwa tiegħu, it-tim tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta jinsab lest biex jilqa' eluf ta' passiġġieri li f'dawn il-jiem ikunu qed jirritornaw lejn darhom biex jingħaqdu mal-iżis tagħhom jew inkella jkunu qed jerħula lejn xi safra ta' mistrieħ. Bejn is-Sibt 21 ta' Diċembru u 31 ta' Diċembru madwar 229,000 passiġġier mistennija jgħaddu mill-ajruport bl-aktar jiem impenjattivi mistennija jkunu s-27, 28 u 29 ta' Diċembru. Biex jassigura esperjenza isbaħ għal passiġġier u l-viżitaturi kollha, it-tim tal-ajruport ippjana diversi attivitajiet għall-familja kollha. Santa Claus se jkun qed jagħmel waqfa speċjali fl-ajruport fil-23 ta' Diċembru bejn il-5 u 8 ta' filgħaxija. Bit-tfal kollha jkollhom l-opportunità li jaħdu ritratt miegħu. Anke fis-sala ta' tluq se jkun hemm inizjattivi organizzati mill-MIA. Bħalissa l-ajruport għaddej b'diversi proġetti sabiex ikompli jsaħħaħ l-operat tiegħu. Apparti minn hekk f'dawn il-jiem inbidlu ċertu proċeduri u issa l-passiġġieri li jvjaġġaw jistgħu iħallu likwidi u affarijiet elettroniċi fil-bagalji meta wieħed jitlaq għas-security checks. Minħabba l-installazzjoni ta' scanners ta' sigurtà ġodda fiż-żona tal-iscanning ta' sigurtà m'hemmx ħtieġa li jitneħħew likwidi jew affarijiet elettroniċi mill-hand luggage meta wieħed jivvjaġġa mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Dan se jiffaċilita l-esperjenza ta' kull passiġġier li jivvjaġġa bl-ajru.